B'demm ta' tip rari taffaċċja sfidi mhux żgħar, l-iktar meta taf li f'każ ta' emerġenza għandha riskju kbir li titlef ħajjitha minħabba n-nuqqas ta' riserva tad-demm. Fi żjara fiċ-ċentru tal-Għoti tad-Demm il-Ministru għas-Saħħa Chris Fearne innota kif bil-Bank tad-Demm Rari li bħalissa qed ikun iċċertifikat biex jibda jopera fi żmien li ġej se jagħmel mod li d-demm ikun jista' jinżamm mhux biss għal 40 jum kif inhu bħalissa imma sa 10 snin. Xi ħaġa li kif qalilna t-tabib Alex Aquilina se ġġib differenza kbira f'ħajja dawn il-persuni li se jkunu jistgħu jifriżaw demm tagħhom stess. Demm minn barra dejjem trid minimum ta' 24 to 48 hours, 24 sa 48 sija sakemm jiġi Malta. Issa immaġina xi ħadd ikollu traffic accident u qed jitlef id-demm dak il-ħin stess. Jew għandu bżonn operazzjoni illum stess, emerġenza. X'se nagħmlu? Jekk għandna dil-garanzija għandu insurance hemmhekk ta' dan id-demm. Li jserħilna moħħna u kollox, aħna fl-aħħar mill-aħħar qegħdin hawn pazjenti. Il-Ministru Fearne innota li biżieda fl-operazzjonijiet u s-servizzi fil-qasam tas-saħħa fosthom fl-onkoloġija, il-bżonn tad-demm dejjem jiżdied, imma b'xorti tajba il-Maltin dejjem iwieġbu għas-sejħa biex jagħtu d-demm. Fil-fatt il-ħadd hekk kif ir-riserva kienet baxxa kien hemm 156 donatur li ttieħdilhom id-demm. Kull sena f'pajjiżna jinġabru ma' 18,000 donazzjoni tad-demm u s'issa din is-sena n-numru qed jinqabeż b'madwar 120 donazzjoni u kien hawn ma' 600 donatur ġdid. Għaldaqstant is-seħħa tittenna biex in-nies ma tistennix għal appell biex tmur tagħti d-demm biex f'każ ta' emerġenza id-demm meħtieġ ikun hemm diġà.